Seduta karatterizzata minn battibekkija ħarqu bejn id-difiża ta' Jorgen Fenek u l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, dan meta d-difiża komplet tinsisti li Jorgen Fenek irid li jkollu smih xieraq. L-Avukat Charles Merċi qastqar li Jorgen Fenek insab imwaħħal għax irid jippreżenta l-profi tiegħu issa, iżda ma jistax jagħmel dan, Merċi jerġa' jżeffen fin-nofs id-babis tal-evidenza. U għalkemm il-Pulizija kellhom aktar xhieda li jridu jresqu, dan lista ma jistax isir sakemm jinqata' il-każ kostituzzjonali urġenti illi fetħu l-Avukat ta' Fenek fuq l-ilment ta' difiża dwar smih xieraq. Għalhekk kollox ġi differit għas 17 ta' Novembru. Għal Jorgen Fenek qegħdin jidhru l-Avukati Charles Merċiqa, Marion Camilleri u Gianluca Caruana Karin. Bdan tal-aħħar ma jkunx preżenti fl-awla minħabba li jinsab fuq kwarantina. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Keith Arnaud u Kurt Zara li huma assistiti mill-Avukat Philip Gallia Farrugia mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-Avukati Jason Azzopardi u Teris Comodini Kakija qegħdin jidhru għall-familja Caruana Galizja. Intant il-qorti laqgħet talba tal-Avukati tal-familja Caruana Galizja biex tkun tista' tagħmel id-domandi opportuni fuq dak illi qal Jorgen Fenek meta kien arrestat